id-dinja digitali hija xi ħaġa li ma nistgħux naħarbu minnha. Kampanji bħal daw għandhom effett fit-tul. L-iskop wara dil-kampanja mhux biss li naqsu l-kriminalità fil-preżent, imma li nkabbru l-konfidenza tan-nies fl-użu tat-teknoloġija. Fi żminijiet bħal daw l-awtoritajiet qed iniżewġu l-informazzjoni li qed nirċievu minn entitajiet barranin flimkien mal-esperjenza tal-popolazzjoni lokali. B'hekk din il-kampanja hija relevanti ħafna iktar għal Malta.